Triċ naqbdu id-taksimeri bamboċ namlu bħall-Ingliżi. Id-taksimeri jinsejta niftakara mhuwiex easy. Bosta minna semaw il-kanzunetta Taxi Mary. Fir-rokna li jmiss, se naddulkom xi tarif dwar Fredu Abela, magħruf ukoll bħala l-Bamboċċu. Għannej li tagħna din il-kanzunetta u bost oħrajn. Tajjeb, nibda billi ngħid illi Fredu Abela l-Bamboċċu jiġi tiju tal-mama tiegħi. U allura għandi interess partikolari fih anki minħabba li huwa familja biex ngħidu hekk. Twilet fit-19 Novembru tal-1944 u ħallina fid-9 ta' Novembru tal-2003. Kien minn Ħażabbar u beda kien jaħdem bħala konduttur u eventwalment ukoll ingħaqad man-Navy. Imma naturalment kien magħruf l-aktar bħala Annej. Beda ma' ħu il-mama tiegħu in-nanna Salvina ngħidula aħna li kien Salvo Darmanin, ir-ruġel, beda miegħu u minn hemmhekk il-karriera tiegħu ta' Annej u makjettist tifjorixxiet. Fredu Abela kien l-aktar magħruf għal żewġ tipi ta' għana partikolari, għall-għana spiritu pront u għall-makjetta. Ġifier jidħol l-ispiritu pront kien janni u jqabbel kif ngħidu dak il-ħin u din kienet waħda mill-iktar affarijiet b'saħħithom illi kellu fil-fatt. U mbagħad għall-makjetta. Għal dan is-sens anke ta' storja fil-makjetta, kif kien waqqaċċajt ċertu affarijiet, anki kwalitajiet tagħna l-Maltin. U dawn huma fost iż-żewġ tipi ta' għana li kien l-aktar magħruf għalihom u li jagħmluh ukoll tant popolari fil-fatt. Fl-għana tiegħu kien jitratta suġġetti varji biex ngħidu hekk, ħafna mill-affarijiet li kien imismagħhom kien anke janni dwarhom. Il-laqam il-Bamboċċu pereżempju ingħatalu minħabba l-istatura tiegħu. U għandu għana illi fiha jirreferi għal ħoxnin kif jgħidu pereżempju. Għandu għana marbuta mal-futbol pereżempju bħal World Cup 70. Għandu żewġ makkjetti partikolari li il-mama tiegħi Charmaine Ellul illum il-ġurnata kienet protagonista għax kienet għanniet fihom ukoll li huma Papa Bamboċċ u mingħajr il-mami ma toqgħodx u hemmhekk anki jidħol l-aspett familjari. Meta naħseb ftit fuq x'jagħmlu popolari, jiġu diversi raġunijiet f'moħħi. Waħda minnhom pereżempju li kien ikun preżenti ħafna. Anki fuq ir-radju, anki fuq fl-Għana Fest pereżempju, anti Żubina kien janni ta' spiss. Jiġifieri u kien ikun preżenti, kien iħobb in-nies, kien ikun man-nies. Kif qed ukoll il-makjetti tiegħu naturalment kellhom element komiku u dik il-Maltin iħobbuha wkoll hux vera li titħaq, li tiċċajta u li tkompli ma' dak illi jkun. Kellu wkoll naħseb xi ħaġa sabiħa immens, dan is-sens kollaborattiv, jiġifieri kien jikkollabora semmejt ir-Renal Abela l-ħuħ imma anki mal-Mak pereżempju u mar-Ringu. U allura din il-ħaġa kienet anke tresqu u tagħmlu iktar popolari.
ma semmejċ it-Taksimeri, per eżempju, it-Taksimeri li mhux biss għamlitu popolari Malta, imma anke l-Awstralja u sa anke sifer biex u eventwalment ippopolarizza anke l-għana tiegħu. Qabad jidla mejja nħaffu għal belt. Hemm l-aħħar li tlajt il-qorti għax qabżit li kont fi xkel. Fejn sammorru l-gasser nafa salix ma nafx minix tqejl. Rajt kif xorta rrispondejt kemm jien tajjeb għat-taqbil. Qasam li interessani ħafna u li naħseb hemm lok illi issir riċerka fuq huwa anki l-aspett lingwistiku u kien sensittiv ħafna l-aspett lingwistiku, kien anki jiltaqa' ma' Charles Cluse pereżempju biex jirfina l-Malti u jara li qed jużah b'mod tajjeb. U naħseb illi għad hemm lok illi ssir riċerka fuq dan l-aspett. Xi darba kont dejt nikteb il-biografija tiegħu jiena nittamaw li nlestija xi darba wkoll. Li fejn marret il-mami għalfejn wiċċek qed jifmar, kull meta mix-xogħol niġi kif qatt ma nsiba id-dar. Tinkwita m'hemmx għalfejn li ma uritni b'xejn, u għax ma tgħidx baba b'abbott mingħajr il-mami ma toqgħodx. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.